kien propju waqt drama lokali fejn producer xtaq banda żgħira f'din l-okkażjoni ta' parti ta' Griżma li jridu jagħmlu f'din id-drama lokali. U l-producer kien ikkuntattja wieħed mill-fundaturi ħanejdu hekk wieħed mill-grupp ta' ħbieb li konna bdejna dan il-proġett ikka banda. Waqt il-filming li kien bejn wieħed u ieħor qisu seba' sigħat konna barra u bdejna ngħidu tikka banda rridu llum, tikka banda rridu llum u għedtilhom koġġett interessanti dan. L-isem hekk keċi li jista' jkun tajjeb għall-formazzjoni li kelli f'moħħi. Tikka banda nistgħu ngħidu li l-maġġoranza tal-proġetti u l-popolarità li kisbet kien mill-2016 il-qudiem. Fejn kien hemm stazzjon lokali u kien ikkuntattjani biex f'waħda mill-attivitajiet annwali tiegħu li kienet ser tiġi preżentata ġewwa t-Teatru Manuel xtaq banda li tidħol f'sorpriża fit-Teatru Manuel u mbagħad nisegwixxu 20 minuta ta' mużika Maltija. Dak kien l-ewwel achievement kbir għalina fej ħdimna għaldina il-performance. Konna għadna fil-bidu tagħna, morna ġa t-Teatru Manuel u kien achievement għalija l-ikbar wieħed u l-ewwel wieħed. Minn hemmhekk dejna naħsbu biex intellaw aktar proġetti. Konna issottomettejna proposta għal Notte Bianca tal-2016. Il-proposta kienet kibret għaliex id-direttur artistiku xtaq li l-proposta tagħna tevalu iktar u kien kunċett interessanti fej kienet formazzjoni kienet display ejja nsejħula military fan sewa li daret ma' tmien postijiet ġewwa l-belt. Minn hemmhekk imbagħad komplew jikbru l-kontatti għaliex kon ġejt ikkuntattjat mit-tim mill-produzzjoni ta' l-Istrina 2016 fejn dawn xtaqgħu jagħmlu bidla mill-programm mużikali li kienu jagħmlu waqt l-Istrina u xtaqgħu li jagħmlu xi ħaġa differenti bl-elementi bandistiċi ta' tikka banda. Konna ikkuntattjati mill-Fondazzjoni Vallet 18 fejn dawn xtaqgħu li fil-Karnival tal-2017 jagħmlu xi ħaġa simili għal dak li adattajna għal Notte Bianca. Hemmhekk rġajna daħħalna il-koreografija u għamilna proġett li kien b'mużika differenti b'koreografija din id-darba kien iktar interattiv għal mat-tfal. Tikka banda nibtet mill-elementi bandistiċi tradizzjonali. Żviluppajnihom għaliex ħadna l-elementi bażiċi li nsibu fil-banet lokali u għadnihom f'ensemb ta' 10-12 ruħ għalkemm fil-bidu tagħna bdejna b'6 nies u mbagħad żviluppajna l-mużika u r-repertorju għal dak ta' 10 min nies 12 persuna. Aħna xtaqna nitilqu b'dak li huwa tradizzjonali, jiġifieri il-March Malti u niżviluppaw b'mod iktar kontemporanju u rnexxielna. Għaliex jekk pereżempju banda lokali tuża katuba, platti u drums, tikka banda tuża katuba, snare kit li huwa żviluppat b'hi-hat, woodblock, cowbell u anka hi-hats li hija xi ħaġa differenti għalhom Malta, kif ukoll nużaw il-perkussjoni ta' l-auxiliaries sewa, fejn nużaw castanets, tamburell u elementi oħra ta' perkussjoni. Jekk naħdu l-banda tradizzjonali, bejn marċu ieħor il-banda tradizzjonali tieqaf. Tikka banda ma tieqafx għaliex daħħalna element militari fejn permezz ta' kadenza jekk ħan jieħduha marċ jew inkella biċċa mużika, il-perkussjoni tibqa' dejja. Allura jekk inti għandek performance ta' sija u nofs fejn qegħdin marching sewa, għandek sija u nofs li baqgħet għaddejja kontinwa. Proġetti futuri ta' tikka banda għandna żewġ proġetti li fl-opinjoni tiegħi ħajkunu interessanti. L-ewwel wieħed ħajkun fl-20 ta' Jannar fil-ftuħ ta' ċelebrazzjoni tal-Valletta
18 mbagħad proġett ieħor li jismu Ġahan 18. Dan il-proġett ser ikun qed idur mal-ħames reġjuni ta' Malta u Għawdex, ħajkun miftuħ ġifieri fuq ħames tiem, ħajkun proġett iddedikat għat-tfal li ħajkun ukoll tarġa oħra għal tikka bajda.